Malta fetħet mandat inibizzjoni kontra l-Assoċjazzjoni tal-Piloti minħabba disgwit industrijali li ġie rreġistrat mill-istess union. Wara l-iffirmar tal-ftehim kollettiv ġdid f'Jannar ta' din is-sena, Malta u l-Alpa kienu f'diskussjonijiet dwar l-interpretazzjoni ta' diversi partijiet tal-ftehim kollettiv. Fi stqarrija l-linja tal-ajru qalet li l-Alpa qed tinterpreta l-klawżoli b'mod ta' żvantaġġ u mhux ġust fuq l-Malta. Intqal li fl-aħħar xhur l-Alpa ħarġet diversi rakkomandazzjonijiet lill-membri tagħha biex isegwu prattiċi restrittivi li jilimitaw il-flessibilità u l-produttività tal-linja tal-ajru. Dawn l-hekk imsejħa rakkomandazzjonijiet affettwaw b'mod negattiv l-operat tal-linja tal-ajru, filwaqt li sarfu f'dewmien fuq diversi titjiriet. Hawnhekk issemma l-każ ta' 19 ta' Settembru, meta l-Malta saħansitra kellha tikkanċella titjira lejn Pariġi, wara li l-Alpa qabżat lill-membri tagħha li ma kinux xogħol biex ma jaċċettawx it-titjira u li l-piloti standby biex iċemplu sikk. Il-linja tal-ajru kkundannat bil-qawwa l-azzjonijiet tal-Alpa u qalet li se tagħmel minn kollox biex tipproteġi l-interessi tagħha u tal-passiġġieri fl-istess waqt li tnaqqas l-interruzzjonijiet. Malta fetħet il-mandat inibizzjoni fuq il-bażi li l-Union ma segwitx il-konċiljazzjoni mandatorja u l-proċeduri ta' arbitraġġ li ġew miftema fil-ftehim kollettiv.